Ċu. Kif aħna nilqakom għal episodju ieħor mit-Triq Tagħna. Din id-darba ħanitkellmu dwar triq il-Ferrovija l-Qadima li tibda minn hawn Birkirkara u tibqa' sejra sa u tibqa' ġejja sa hawnhekk saħal Balzan. F'Malta hawn diversi toroq msemmija għall-Ferrovija, bħal triq il-Ferrovija, triq il-Ferrovija l-Qadima jew l-Antika u ġnien l-istazzjon. Imma llum biex naraw kemm in-nies jafu dwar triq il-Ferrovija l-Antika, ħammorru triq il-Ferrovija l-Antika u ħanamlu il-Choo Choo Quiz! U l-ewwel mistoqsija ħatmur għand x'ismek? Charles Mahoney. Mela Charles, ħansaqsik, alright? Għaliex il-Ferrovija kienu jgħidula l-Vapur tal-Art? Ħantik l-options tajjeb, 1. Għax ma kienetx iddurilhom il-kelma train, għax ma kienx iddurilhom il-kelma train, għax il-magna kienet taħdem bil-fwar u bit-Taljan jgħidu li vapore u minn hemm ġiet il-kelma vapur. Diki? Ma tix tisma' l-aħħar waħda? Bravo, proset, ġibta tajba, proset. Train jew ferrovija bil-Malti nirreferu għalih bħala il-Vapur tal-Art. U dan għaliex il-kelma vapur ġejja minn vapore, fwar. Għaliex? Għax is-sistema tal-magna kienet propju taħdem bil-fwar. Kemm kellha b'kollox magni jew lokomotivi il-Ferrovija ta' Malta? Moħħkom hemm. 1, 5 jew inkella 10. Tistgħu titkellmu bejnietkom. Magna waħda, tikkonferma? Ħażina kellha 10 magni! 10! Għaliex 10? Ma rajt l-ebda ferrovija b'10 magni kif? Li kellhom 10 bħala kellhom 10 biex jażlu minnhom. Minti betlix biex tażlu tiegħek. Ħanejlek għandna notar kellem lilu. Kellem lilu, Paul Gallia jismu. B'kollox kien hemm 10 magni. 5 tal-għamla Manningworth and Company Limited, kien hemm waħda tal-għamla Black Horton u kien hemm 4 Birkirkara and Company Limited. U numru ta' snin ilu il-Malti Packaging Limited għamlu wkoll rikostruzzjoni bil-kartun tal-lokomotiva numru 7, Birkirkara and Company Limited. Taf li din hija triq l-Antika sewwa minn hawn kienet tgħaddi l-Ferrovija. Issa, kemm il-vagun kellha il-Ferrovija? Tal-passiġġieri, 11, 33 jew 55? 11. 33 kellha l-first class, l-ekonomi naqra minn kollox. Tajjeb. Grazzi, Sinjura. Kompli lustra, kompli. B'kollox kien hawn 33 vagon li kienu jvarjaw bejn first, second u third class. Kien hemm ukoll vaguni oħrajn li jissejħu tal-ħaddiema u kien hemm vagun speċjali li kien il-vagun tal-Gvernatur. U jiena qiegħed hawnhekk bil-biljett b'kollox fuq it-third class. Meta beda s-servizz tal-Ferrovija l-Antika? Antik l-options. Fit-28 ta' frar tal-1883, fit-19 ta' Marzu tal-1900, fl-ewwel ta' April tal-1929. Kont sejtlek staqsil sa? Ma nistawx, A, B jew C. Għanamel kif tagħmel inti. Titfaħħal saqajja. Iċ-ċe. U ċe ħarġitek ta' ċe. Għaliex fil-verità fit-28 ta' frar tal-1883. Jiddispjaċina. Ħantuk ħakxot. Kien propju it-28 ta' frar tal-1883 fit-3 u nofsinhar fejn tela il-vjaġġ inawgurali. Vjaġġ ta' 25 minuta li mill-belt wassal propju għall-istazzjon ta' taħt is-Saqqajja, jew inkella Notabile Station. Fuq il-Vapur tal-Art kien hemm l-aqwa nies ta' dak iż-żmien, anke l-Gvernatur Sir Arthur Borton. Tajjeb li ngħidu illi mill-għada mill-ewwel ta' Marzu il-Vapur tal-Art sar parti mill-ħajja ta' kuljum tal-Maltin għal 48 sena sħaħ. Meta spiċċa s-servizz tal-Vapur tal-Art fil-31 ta' Marzu tal-1931, 28 ta' frar 1935, jew 31 ta' Diċembru 1940. Tik-tok. 35. Kemm jaqgħu rajt ammarkata?
Ejwa! Et fottitni! Soqlem! Mux veru. Veru. Kien propju il-31 ta' Marzu tal-1931, meta minn hawnhekk mill-Museum Station telaq l-aħħar vjaġġ li mar sal-Belt Valletta. Tajb li ngħidu illi kien hemm l-aħħar vjaġġ tal-Vapur tal-Art dakinhar għaliex is-sena finanzjarja Ingliża tispiċċa fil-31 ta' Marzu. Minn Museum Station ukoll kont tista' tgħaddi minn dan it-tunnel illi jibqa' jieħdok taħt l-imdina u tkun tista' tibqa' għaddej bir-rotta tal-Vapur tal-Art. Il-vapur kien jgħaddi wkoll minn mina oħra, illi kienet mill-Furjana għall-Belt. Taf li s-servizz tal-Vapur tal-Art kien jaqgħad il-Belt tal-Imdina mal-Belt Valletta. Minn kemm il-stazzjon kienet tgħaddi matul ir-rotta? 12, 11 jew 10. U inti tfaħħal saqja, Sinjura. 12. 10! Min tarf sa tarf tar-rotta tal-Vapur tal-Art kien hemm b'kollox 10 stazzjonijiet. U bħalissa propju qegħdin fuq l-embankment ta' Tart illi għadu kemm jiġi rrestawrat. Tajjeb ngħidu li ftit il-bot minn hawnhekk hemm l-istazzjon San Antonio illi kien jirkeb ukoll fiha il-Gvernatur. Imma Paul Gallia minn the Malta Railway Foundation ħajkun jispjegalna matul it-triq tagħna imma minn wara l-Persjana matul il-ġimgħa fuq ir-rotta kollha li kien jgħaddi il-Vapur tal-Art minnha.